Jidher li għadu l-bogħod id-duħħan abjad dwar il-Baġit Ewropew għas-7 snin li ġejjin, waħda mill-aktar kwistjonijiet importanti li l-Unjoni Ewropea għandha qudiemha din is-sena. Wara l-ftuħ tad-diskussjonijiet il-ħamis matul il-jum tal-ġimgħa issuktaw id-diskussjonijiet bejn il-mexxejja Ewropej fosthom il-Prim Ministru Malti Robert Abela bilan li jinstab kompromess. Il-mexxejja qattaw it-tieni jum f'taħdidiet bilaterali fejn il-mexxejja ta' kull pajjiż kellhom negozjati mal-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel. F'kumment il-Prim Ministru Abela ta' fit-tmiem l-ewwel laqgħa huwa sostna li pajjiżna għadu qed jinsisti għal żieda fl-allokazzjoni ta' fondi ta' koeżjoni. Hemm titjib li żgur irid isir f'dik li hija il-cohesion funds nifhem illi tlaqna mir-realtà illi għandna l-ekonomija li kibret li qed taħdem kontrik meta tiġi mbagħad biex tinnegozja inti aktar fondi lejn pajjiżna realtà l-oħra ta' Brexit fejn fil-karus komuni fejn il-budget għandek 60 biljun euro anqas dak li kien jikkontribwixxi ir-Renju Unit dawn huma realtajiet, realtà oħra li aħna qegħdin niġġieldu bis-saħħa li hija li l-kontribuzzjoni lejn il-bdiewa tagħna ta' fondi Ewropej ma tonqosx anzi tiżdied. Tul il-jum tal-ġimgħa l-Prim Ministru ħasem f'diskussjonijiet mal-bqija tal-pajjiżi tal-grupp ta' koeżjoni li saħaq żieda fil-fondi ta' koeżjoni li huma kruċjali għall-iżvilupp ta' reġjuni inqas żviluppati fl-Ewropa. Min-naħa l-oħra l-pajjiżi li jagħtu iktar milli jdaħħlu qed jinsistu għal tnaqqis fil-budget. Dr. Abela qal li negozjati huma mistennija jtulu bil-pajjiżi mhux mistennija li jirtornaw mal-istess mejda qabel ikun hemm żblokk. L-ewwel indikazzjonijiet huma li jista' jkun diffiċli li jintlaħaq ftehim dwar f'dan l-ewwel summit, però wieħed naturalment jkompli jinnegozja skont l-aqwa abilitajiet tiegħu u wieħed jimxi minn hemmhekk il qudiem. Il-President tal-Parlament Ewropew David Sassoli qal li l-pajjiżi Ewropej għandhom inaqsu l-egoiżmu nazzjonali tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.